Nilqawkom għal podcast tal-lum kif tafu it-tieni parti tal-intervista li jenu George preparajna ma' Peppi Azzopardi. U rrid tinsaqsikom għaliex jismu biskuttin. Il-biskuttin jinsab bej il-Furjana u l-Belt. Ejwa, smajtek tajda. Bil-kontroversja f'kollox. Bil-kontroversja f'kollox. Għaxina niftakar iż-żmien. Ma niftakar iż-żmien u inti tiftakru bħali. Per eżempju, ħej Xandar Wenzu Rosi u t-toroq ta' Malta baħ. Ara jiena jekk hemm dnub ta' xewqa vera ma tantx nemmen bih laqqas. Jiena l-infernalija jrid joħloq kolli xewqat naħseb anke intom, kolli xewqat illi mhux hekk li huma ħżiena li huma dnubiet jekk titgħidhom dnubiet. Għalli ximħallef jew maġistrat ma jkollux esperjenza xem fil-ħabs, per eżempju. Jiena għad ngħid u nibqa' ngħid li min isir maġistrat jew mħallef irid jagħmel xahar ħabs ma ġifieri bla privileġġi xejn. Ħalli hu jkun jaf il-min qed jibgħat. U ma tirid Sepp li diġi darba ħassi. U mbagħad irid ikollu obbligu jew għalhekk irid ikollu obbligu li 3 darbit fis-sena imur jara x'qed jiġi fil-ħabs. Qed nipprova ma nibqax nagħmlu jiena fis-sens li nider u kont qed nħarreġ il-Mark Lawrence. Issa minn xarabanks kollha li għamilt, li mu l-aktar wieħed taħseb li ħallan part fuq il-poplu. Meta mortien, għalli għaw biex nitċajta. Le, se ngħidu. Dak ix-xarabak li għadni ma għamilx. Hija skomda ħafna ġifieri, jien niftakar Lawrence Gonzi Prim Ministru u mara tgħidlu jiena Prim Ministru għandi l-friġ vojta. Jiena ili għaddej l-qorti ili ma nara tfal 8 snin. Fejn jistgħu jgħiduha? Ma tista' tkun imkien fejn tinni ngħidha jiena. Li waqqaft jew bdejt l-istrina, per eżempju. Way back, issa bir-rigalu mhux bir-rigali, mbagħad fi żmien George qabela neħħejna r-rigali u jien kontenta. Jiena ma naqbilx li jiena taw rigali, però ma jfissirx li meta tajna rigali kien hemm xi ħaġa ħażina. Ekku, indrabħu wkoll petrol, vouchers tal-petrol. U kien hemm dan somma tar-raġel u rebaħ. Sew ta' ġifieri ta' xi sena petrol. U xempini għalli di vera mhux fair, Peppi, vera mhux fair. Mhux fair rebaħt da. Għalli jien misli, għalli inti missak rebaħtni karozza, jien m'għandix karozza, missak rebaħtni karozza. Jikseb popolarità mhux da xarabank imma xorta tarawna l-ġimgħa. Il-ġimgħa fil-9 qed inkabru għall-udjenza ftit.